Id-dimensja ma taffettwax biss lil persuna li tgħix biha iżda lil familja kollha. U għandna dmir li nibnu sistema li toffri aktar appoġġ, aktar servizzi fil-komunità u aktar dinjità lil kull min qed jaffaċċja din ir-realtà. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt laqgħa li kellu fid-Dar Ċentrali mad-delegazzjoni tal-Malta Dementia Society immexxija mis-segretarja tal-organizzazzjoni N. Kuxkiri. Għal din il-laqgħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien akkumpanjat mix-Shadow Minister għall-Anzjanità Attiva Paula Mifsud Bonnici. Il-Malta Dementia Society twaqfet f'Settembru tal-2004 fl-okkażjoni tal-World Alzheimer's Day u hija organizzazzjoni volontarja li taħdem favur persuni bid-dimensja, il-familjari tagħhom u dawk li jieħdu ħsiebhom. Matul din il-laqgħa ġew diskussi diversi idejat ta' kif jista' jissaħħaħ is-settur tad-dimensja f'pajjiżna, fosthom permezz ta' aktar investiment fis-servizzi tal-komunità, żieda fis-servizzi ta' rispajt, aktar taħriġ obbligatorju għal ħaddiema u aktar komunitajiet dementia friendly. Skont l-aktar statistika riċenti madwar 8,000 persuna f'Malta kienu qed jgħixu bid-dimensja fl-2021 li jirrappreżentaw madwar 1.5% tal-popolazzjoni. Fl-2025 l-istimi jindikaw li n-numru huwa diġà ogħla minn dak tal-2021 u sal-2060 jista' jilħaq aktar minn 21,500 persuna.